Sa tmiem din il-ġimgħa se jsiru aktar ħlasijiet tal-allowance tal-istudenti li jibqgħu jistudjaw wara l-edukazzjoni sekondarja dan tħabbar fi stqarrija mill-Ministeru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal fejn intqal li dan se jsir b'investiment ta' kważi 300,000 euro lil 574 familja oħra. Permezz ta' din il-miżura qed tkompli titwettaq wegħda oħra elettorali hekk kif il-Gvern Laburista qed jinvesti 1,500 euro fuq 3 snin lil dawk il-ġenituri ta' studenti li jkomplu jistudjaw wara l-età obbligatorja. Intqallib kollox l-ammont ta' familji li bbenefikaw sissa qabeż l-10,000 waqt li n-numru ta' studenti eliġibbli laħaq 11,000. Fuq dan il-benefiċċju biss sissa ġew investiti mal-5 miljun u nofs euro. Il-Ministeru qal li l-familji li qed jitħallsu fit-tmiem din il-ġimgħa jinkludu dawk li wliedhom jistudjaw f'istituzzjonijiet edukattivi privati jew barranin u każi oħrajn li ma kinux tħallsu f'Mejju minħabba li l-informazzjoni dwarhom kienet għadha mhux aġġornata. Intqal li baqa' 472 każ ieħor li qed jiġu iffettjati fejn qed isir tqabbil bejn id-dejta tad-Dipartiment tal-Edukazzjoni u dik tas-Sigurtà Soċjali. Il-Ministeru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal sostna li qed jagħmel kull sforz biex dan il-proċess jiġi konkluż fl-iqsar żmien possibbli.